Il-kors tal-ħjata bażika jiġi offrut bej Ottubru u Mejju u kulħadd jista' jattendi għalih. Il-kors fil-ħjata bażika jwaslek biex tipparteċipa f'korsijiet oħrajn relatati mal-ħjata, bħal eżempju ħjata tal-purtieri u tfassil tal-ħwejjeġ. Dan il-kors jagħti lill-istudenti ħafna ħili tajba li jista' jirrelatuhom mal-ħajja ta' kuljum, bħal eżempju kif tarma magna, kif tuża', kif tħid punti bl-idej, kif tagħmel aċċetta, kif tagħmel buttuna u kif tuħu ħsieb l-għodda relatata mal-ħjata. L-istudenti tgħallem magħha ż-żib kif jaqta' dritt u fuq l-iskontru u jitgħallem il-punti bl-idej. Fl-ewwel ftit ġimgħat l-istudenti ħajjitgħallmu jiksu l-cushions u jagħmlu l-maskri. Fl-aħħar tal-kors ikun iridu jħitu dublett, jippreparaw ukoll biex jagħmlu portfolio x-xogħol kollu li jkunu għamlu matul is-sena. F'dal-kors l-istudenti jitgħallmu jiksbu ħiliet u jaqsmu ħsiebijiet ma' xulxin.